Fil-jiem li għaddew bdiet tielet struttura maċ-Ċumnija tal-eqdem Power Station f'Dellimara biex fil-bidu tas-sena d-dieħla jibda twaqqih taċ-Ċumnija. Dan wara li f'Settembru li għadda beda jinħatt l-impjant tal-Heavy Fuel Oil fid-Dellimara Power Station biex xogħol jinsab għaddej b'ritmu maġġel. L-istruttura tal-ħadid magħmula minn 500 biċċa hija daqs iċ-Ċumnija u ġiet immanufatturata apposta żarmar tagħha. Iċ-Chairman tal-Ena Malta l-Inġinier Fredrika Zoppardi spjega li x-xogħol fuqha se jkun tlesta sal-aħħar tas-sena. U sal-lum diġà armajna madwar 50 metru ta' scaffolding. L-iktar nista' ngħid l-iktar 50 metru diffiċli għax bħala struttura in-naħa t'isfel tiftaħ. Għaldaqstant fil-jiem li ġejjin se nkunu qegħdin anki nżidu r-ritmu tagħna. Iċ-Ċumnija li tiżen kważi 9,000 tunnellata jew madwar 6,000 karozza u boli ta' 50 sular mistennija tieħu 5 xhur sabiex titwaqqal kollox. L-scaffolding fih ukoll pjattaforma. Liema pjattaforma se tkun qiegħda fuq net biex taċċessa l-pjattaforma ħajkun hemm lift apposta għal ħaddiema u din il-pjattaforma fuq ħajkun hemm makkinarju li bda jkisser biċċa biċċa l-istruttura aħna nikkalkulaw li nkissru madwar 1.5 metru kull jumejn. Huwa qal li ż-żewġ pajpijiet kbar li minnhom kien jgħaddi d-duħħan tal-boilers li kienu jaħarqu l-Heavy Fuel Oil tneħħew u tqattaw biċċiet sabiex jiġu esportati għar-riċiklaġġ tal-ħadid. Bħala boilers avvanzata ħafna, naħseb neħħejna aktar minn nofs ħadid li hemm ġewwa l-boilers. Il-materjal qed jingħażel, għandek dak il-materjal li jista' jiġi riċiklat u għandek dak il-materjal li jkollu bżonn jiġi esportat. Huwa stmat li waqt iż-żarmar jitneħħew aktar minn 5,400 metru kubu ta' konkos u materjal ieħor tal-bini u 5,300 tunnellat oħra ta' ħadid li mistennija jiġu esportati għar-riċiklaġġ. L-Inġiniera Zoppardi żied jispjega li s-sit fejn hemm il-boiler u ċ-Ċumnija se part vojta iżda l-istruttura li taħta kien hemm it-turbini se tinżamm għall-użu tal-Ena Malta.